Kif għamel f'dawn is-7 snin il-Gvern se jibqa' jaħdem biex jistabbilizza l-prezzijiet u biex fejn hu possibbli dawn dejjem jonqsu u jibqgħu stabbli. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat meta f'intervista fuq One Radio il-Ħadd filgħodu tkellem dwar iż-żieda fil-prezz tal-fjuwil. Bħal dejjem l-impenn tal-Gvern se jibqa' illi jżomm il-prezzijiet stabbli u kemm jista' jkun baxxi. Illi l-Gvern kif għamilna f'dawn is-7 snin dejjem ikun qiegħed hemm biex jistabbilizza l-prezzijiet u biex il-prezzijiet fejn dejjem u possibbli dejjem joħsu dejjem jibqgħu stabbli. U żgur hawnhekk mill-ġdid ma nistgħux nieħdu lezzjonijiet minn min kull xahar kien jolli l-prezz taż-żejt minkejja li kull xahar kien jorħos il-prezz taż-żejt. Dan fil-waqt li spjega li ż-żieda ta' din il-ġimgħa kienet iddettata mill-prezz internazzjonali taż-żejt u saħaq dwar l-obbligu tal-Gvern li ma jkunx u li jżid il-prezzijiet. Aħħar żewġ budgets dan il-Gvern għamel xi ħaġa bla preċedent illi jagħmel żewġ budgets illi fihom ma żidx laqqas ċentesmu wieħed taxxi. U nħares il-qoddim li fil-budget li ġej inkomplu, inwiżnu, inkomplu nejnu l-nies speċjalment li dawk li huma aktar fil-bżonn. Mistoqsi dwar il-kooperazzjoni tal-Gvern Malti biex immigranti interċettati minn vapur Ġermaniż jittieħdu f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea, il-Prim Ministru qal li din id-deċiżjoni kienet waħda ta' sens komun. Hawn tfisser kif il-Gvern Ġermaniż iddiskuta mal-Kummissjoni Ewropea u pajjiżi oħra biex ikunu huma illi jieħdu lil dawn l-immigranti. F'sitwazzjoni bħal dik fejn pajjiżna ma jitabba bl-ebda pis imma juri rieda tajba internazzjonali li hija kruċjali fil-fema tiegħi u li tgħin ħafna dik li għandu x'jaqsam mar-reputazzjoni ta' pajjiżna, jien ħassejt li b'mod responsabbli anke għaliex hija tkun kwistjoni umanitarja illi ngħid. Il-Prim Ministru kummenta wkoll dwar is-sentenza tal-qorti fil-każ skandaluż tal-Art tal-Lavembraw fil-konfront tad-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Fakkar li kieku sentenza bħal din ingħatat lil ħaddieħor li Azzopardi ma tantx għandu grazzja miegħu, dan kien dlonk joħroġ jgħid li għandu jirreżenja u annota wkoll li l-kap tal-Oppożizzjoni fl-ewwel ċans li kellu biex juri li qabad il-barri minn qrunu żamm kwiet u wkoll. Żewġ qrati ikkonfermaw ċaru tont illi hemm responsabilità politika ħafna kbira illi għandha tintrefa' minn Jason Azzopardi illi tant jipprietka fuq azzjonijiet skandalużi li ġraw fuq l-art magħrufa bħala tal-Lavembraw. U dan kollu kif qalet il-qorti qalet u nikkwota kelma b'kelma. Irid jew ma jridx l-attur ġifieri Jason Azzopardi kellu jġorri responsabilità politika ta' dak li qed jiġri under his watch. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.